Fil-ġimgħat li ġejjin mistenni l-aħħar abbozz tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent u jidher li l-industrija tilqa' sew dak li qed jagħmel il-Gvern anke brabta ma' tħaddim ta' ekonomija ċirkolari. Il-kap eżekuttiv tal-Grupp Parsons, Norman Akulina, kiteb fuq it-Times kif il-Gvern huwa determinat u ta' sinjali li minflok juża l-proċess ta' landfilling biex jeħles mill-iskart imur għal sistema ta' ekonomija ċirkolari. Fil-waqt li l-amminaġġjar tal-iskart jibqa' sfida, finalment issa għandna pjan holistiku li jeħtieġ impenn politiku saħaq il-kap eżekuttiv ta' Parsons. Permezz tal-pjan ta' ekonomija ċirkolari, pajjiżna se jkollu anke impjant li bih jiġġenera l-enerġija mill-iskart. Qal li l-użu tal-plastiku metall ieħor imur lil mill-industrija tal-produzzjoni tax-xorb. Hawnhekk semma l-iskema ta' rifużjoni fuq il-fliex kienu bottijiet tal-plastik fost oħrajn. F'dan il-kuntest Akulina semma li l-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent hekk kif imħabbra mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia hija pass li jistħoqlu tifħir. Kważi xahar ilu l-Gvern preżenta żewġ dokumenti dwar il-proċess ta' reviżjoni magħruf bħala SPED li huwa l-qafas tal-pjanar f'pajjiżna u ħejja dokument tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent ta' 30 sena li ġejjin. Il-Ministru Aron Farrugia kien stqarr li dawn id-dokumenti jagħtu ħarsa lejn il-futur li rridu naslu għalih.